Malta żammet l-ewwel post minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea għas-servizzi li toffri tal-e-Government. Jiġifieri kemm pajjiżna qiegħed jirnexxielu jagħmel is-servizzi governattivi aċċessibbli online u mill-mobile kemm liċ-ċittadini u kemm lin-negozji Maltin. Dan tħabbar fl-aħħar pubblikazzjoni tal-e-Government Benchmark 2019 maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea li ddikjara li Malta flimkien mal-Estonja u l-Awstrija qegħdin juru triq lill-Ewropa f'dan il-qasam. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-servizzi li l-gvernijiet jagħtu fuq l-internet jistħarreġ 4 oqsma ta' prijorità waqt li qabel il-prestazzjoni tas-servizzi tal-e-Government bejn il-pajjiżi. Pajjiżna reġa' kiseb riżultati tajbin ħafna u ġie fl-ewwel post fir-riżultati globali fosthom id-disponibilità u l-użu tal-internet, it-trasparenza, l-aċċessibilità minn ċittadini oħra Ewropej u fl-infrastruttura teknoloġika. F'kull kategorija pajjiżna kwalifika fl-ewwel post minn fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea juri li fil-qasam tad-disponibilità, l-użu u l-veloċità tas-servizz tal-e-Government Malta kisbet 98%, 13.2 punt perċentwali aktar mill-medja Ewropea. It-tieni qasam huwa trasparenza li jarbel salma punt il-gvernijiet huma trasparenti fir-responsabilitajiet tagħhom, il-proċess kif jitqassam is-servizz u l-informazzjoni personali involuta. F'dan il-qasam Malta kisbet 96%, 33.7 punt perċentwali aktar mill-medja Ewropea. It-tielet indikatur eżamina l-abilità tal-gvernijiet biex jipprovdu lin-negozju u ċ-ċittadin tagħhom aċċess għas-servizzi pubbliċi online meta jkunu l-bogħod minn xtuthom. Hawnhekk Malta klassifikat l-ewwel b'87% waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 63%. Ir-rab' indikatur f'dan l-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea huwa wieħed li janalizza d-disponibilità ta' numru ta' elementi tekniċi importanti għad-distribuzzjoni tas-servizzi tal-e-Government fosthom l-ID u d-dokumenti elettroniċi. F'dan il-qasam Malta kisbet 100% waqt li l-medja Ewropea kienet ta' 58.3%. B'reazzjoni għal dan ir-rapport l-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar għal se jkompli jinvesti biex ikun sostnut is-suċċess mill-ħuq f'dan il-qasam fosthom b'investiment 40 miljun euro fi proġett li se jsaħħaħ l-interazzjoni tas-servizz pubbliku mal-klijenti tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.